Rabja fost l-iskrivani u l-uffiċjali tas-sigurtà tal-kumpanija G4S li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei kif daħlet fis-seħħ id-direttiva li huma se jkunu qed iħallsu għal parkeġġ pubbliku fl-isptar. Uħud mill-ħaddiema mill-quta li tkellmu ma' Net News fissru r-rabja tagħhom għal din id-deċiżjoni inġusta fil-konfront tagħhom. Dana spjegaw li minkejja li se jkunu fuq xogħolhom se jkunu qed iħallsu biex jipparkjaw. U ma qalu li ma tantx għandhom alternattivi oħra ħlif li jipparkjaw barra l-konfini tal-isptar u jkollhom mixja twila. U għalhekk li aktar u aktar id-deċiżjoni qed tkun meqjusa bħala waħda inġusta għalihom. Il-ħaddiema li tkellmu ma' Net News spjegaw li riċentament intażel kuntrattur ġdid għat-tmexxija tal-parkeġġ pubbliku u din l-għażla seta' twaslet għal din id-deċiżjoni. Minnaħa l-oħra jidhru li kienu inutli laqgħat li saru bejn l-amministrazzjoni tal-Isptar Mater Dei u l-General Workers Union tant li ħafna mill-ħaddiema mill-quta qed jaħsbuha jbidlux l-Union li tirrappreżenthom. Finalment il-ħaddiema li tkellmu magħna tennew l-appell lill-Gvern biex ibiddel din id-deċiżjoni għax qed jemmnu li xhieda ċara li l-Gvern mhux jagħti każ tal-problemi tagħhom. Minnaħa tiegħu kelliem għall-SHPN esprima solidarjetà mal-ħaddiema fil-waqt li naqat fl-appell lill-Gvern għas-sens komun brisq dawk mill-quta.